Il-qorti iffriżat b'mod permanenti l-assi ta' Anthony De Bono, ir-raġel tal-eks Ministru Tawdex li qed jiffaċċja numru ta' akkużi b'rabta ma' xogħlijiet fil-privat imħallsa minn fondi pubbliċi. Kliem il-Maġistrat Neville Camilleri li ta' din id-deċiżjoni fil-konfront ta' Anthony De Bono li huwa akkużat li qabbad kuntratturi jagħmlu xogħol fil-privat meta kien imexxi dipartiment li politikament responsabbli għalih kien hemm martu. Ma dawn De Bono qed jiffaċċja akkużi oħra fosthom dik dwar falsifikazzjoni ta' dokumenti u li prova jinfluwenza x-xhieda. Tul is-smigħ ta' tlieta xedu wkoll 5 persuni fosthom ħaddiema tal-Construction Management Unit li kien imexxi ir-raġel tal-eks Ministru. Dawn ikkonfermaw li kien Anthony De Bono li kien jiċċertifika x-xogħol. Filwaqt li l-kuntrattur li kien jipprovdi l-konkos iddeskriva lil De Bono bħala l-bniedem li kien imexxi kollox. Xut ieħor kien ex-assistent direttur bl-isem ta' Reno Grech li qal li meta kienu jinqabżu l-ammonti tal-konkos stabbilit mill-kuntratt De Bono kien jgħaddi id-direct orders. F'dan il-mument l-akkużat deri xengel rasu. Intant ittellaw jiġdu wkoll żewġ persuni li huwa indikat li sar xogħol għalihom minn fondi pubbliċi. Iż-żewġ nisa qalu li ma kinux jafu min għamel ix-xogħol fil-proprjetà tagħhom.